Adrian Delija, konfidenti u konvinċenti. Għattini dibattitu konsekuttiv wara l-programm Extra, anke fil-programm organizzat mill-Awtorità tax-Xandir, il-kap tal-Partit Nazzjonalista der ċar li kien qed jissettja l-aġenda bil-Prim Ministru jirreaġixxi għalih. Joseph Muscat naqas milli jwieġeb fuq qatt ta' temi, fosthom meta Adrian Delija staqsih dwar il-weda fil-manifest elettorali tas-Soċjalisti li jkun hawn taxxa waħda fl-Ewropa kollha li tkun deċiża minn Brussell. Is-Soċjalisti Ewropej li jridu jdaħħlu taxxa mal-Ewropa kollha illi mbagħad tkun tapplika l-Malta wkoll fis-sens illi nitilfu dritt li niddeċidu t-taxxa aħna. Fil-Prim Ministru qed jgħid jaqbel ma sieħbu Timmermans Marjan biex it-taxxa flok jiddeċidiju l-Prim Ministru jiddeċidu ħadd ieħor fl-Ewropa. Iwada sew. Fil-waqt li Adrian Delija insista fuq il-bżonn li naħdmu flimkien biex pajjiżna jimxi l-qudiem, Muscat kien biss kapaċi jikkritika u jmur lura fis-snin, minflok iħares il-qudiem u mingħajr ma joħroġ bi proposti b'rabta mal-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Moħħu fl-imoddi. Jiena forsi għax ħafna iktar ġdid minnu fil-politika, ma fl-imoddi. L-iżbalijiet tal-imoddi għamluhom xi-nazzjonalisti jew il-laburisti ħżiena, ejja nimxu l-qudiem. Mistoqsi dwar l-aktar rapport reċenti dwar il-Gvern Malti maħruġ mill-Kunsill tal-Ewropa, il-Prim Ministru għażel li attakka u jirredikola lil din l-istituzzjoni għolja billi jgħid li dan ma kienx rapport kredibbli. Dan ir-rapport li ġie ppubblikat it-tlieta huwa l-aħħar minn sensiela ma tispiċċa qatt ta' rapporti li ħarġu fl-aħħar snin u li jelenkaw ħafna nuqqasijiet kbar fosthom is-sens ta' impunità, il-poteri assoluti f'idejn il-Prim Ministru, it-tnaqqir tal-libertà tal-espressjoni u nuqqas ta' azzjoni serja dwar ħasil ta' flus. Meta konfrontat b'dan ir-rapport, Joseph Muscat implika li l-Kunsill tal-Ewropa mhijiex istituzzjoni serja. Lil dal-bniedem marru sabu, issa dawn in-nies issibhom u ħajibqgħu jikbu li jridu. Istituzzjonijiet serji ma jaħdmux hekk. Tul id-dibattitu ġiet diskussa wkoll it-tema tal-immigrazzjoni, anke prabta mal-qtil tal-Assana Sisse, fejn hawnhekk Adrian Delija għamel dikjarazzjoni ta' zero tolerance kontra r-razziżmu. U l-Prim Ministru smajtu jwieġeb li dan kien bdew il-proċeduri qabel imma mhux il-kundanna. Mela l-kundanna ġrat, is-sentenza ġrat wara. Għalfejn ma ttieħdux passi. Il-Brigader li jgħidilna li dan kien xi rejat żgħir. X'kien dan ir-rejat? Ħajdilna x'kien dan ir-rejat żgħir? X'kien da? Pożizzjoni li ilu liħaw li waslitu biex jiffirma protest ġudizzjarju kontra l-pushbacks u li Muscat kien kritikah dwarha. Adrian Delija qal il-pożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista kontra r-razziżmu iċara u esprima tħassib tiegħu dwar il-qtil tal-Assana Sisse u x'wassal għal dan. Kien hawn li staqsa dwar wieħed mis-soldati li ġew arrestati dwar dan il-qtil u dwar il-kawża li kellu kontrih qabel daħal fl-armata. B'Muscat jirrifjuta li jgħid x'kienu l-akkużi kontrih f'dan il-każ. Minkejja dawn l-akkużi, is-soldat inżamm fl-armata. Il-Prim Ministru smajtu jwieġeb li dan kien bdew il-proċeduri qabel imma mhux il-kundanna. Mela l-kundanna ġrat, is-sentenza ġrat wara. Għalfejn ma ttieħdux passi. Il-Brigader li jgħidilna li dan kien xi rejat żgħir. X'kien dan ir-rejat? Ħajdilna x'kien dan ir-rejat żgħir? X'kien da? Temi oħra diskussi tul dan id-dibattitu kienu trasport, il-bidja, il-kriżi fil-qasam tas-saħħa u anke għawdex li intesa għal 6 snin sħaħ mill-Gvern. Vapur ta' 1987. Biex ftit ġranet qabel elezzjoni ngħidu illi ħansolvu il-problema lill-Lawċin. Il-problema tal-konnettività għall-Lawċin aħna ridna illi tittieħed bis-serjetà. Dak li rridu naħsbu fittu naħsbu għalih, dak li rridu nagħmlu issa nagħmluh. Il-Fort Ferry mhux vapur ta' 1987. Kristina Majra, Net News.